Is-sibt filgħodu ġol padiljun ta' Kordin rajna diversi atleti żgħar jitħarġu fil-basketball. It-tim tal-basketball tal-Hibs li waqaf kważi 40 sena bħalissa tħarreġ ma' 250 atleta fid-dixxiplina tal-basketball u għandu fost l-aqwa nursery f'pajjiżna. Il-klabb b'istorja ta' suċċess twila ta' kuljum iħarreġ diversi atleti, tant li wħud mill-atleti żgħar bdew minn età tenera ta' 5 snin. Fostom jibqa' ksisa ta' 11 sena li din is-sena se tkun is-sitt waħda tagħha titrenja l-isport li saret ħobb wara li rat film. L-ewwel bdejt billi isni dħalt film, rajt film u interessajt u mbagħad isni bqajt għaddejja, isni interessa ruħi fuq u ddeċidejt li nibda u mbagħad oġobni ħafna u komplejt għaddejja. Vera nixtieq li joħodni postijiet u li nkompli għaddejja bih. L-istess bħala huwa Miguel Bezzina li l-imħabba lejn l-isport żammitu biex jibqa' jippratika għal diversi snin. Qabel kont niċrenja ħafna sports bħal athletics, swimming, imma minn mendu bdejt basketball, ġo qalbi kont ġiġa qed dal sport ħaneqba bih. Iżda stallabu ħaġar kien il-COVID era saqal lejn dan l-isport wa taspira li tkompli f'din id-dixxiplina. L-iskola kellna tournament sal-basketball u vera oġobni allura rrid nipprova niġi l-basketball. Għax qabel konna nagħmel il-ġudo u high contact, allura minħabba l-COVID kellna nieqfu. U bdejt sport ġdid. Tkellimna wkoll mal-coach li jħarreġ it-tfal ta' taħt 12 sena Rodrik Vella, li beda jitħarreġ fid-dixxiplina meta hu kellu 4 snin. Huwa wera sodisfazzjoni għal ftehim li ġie ffirmat biex qard bi swit il-padiljun jinbena ieħor u għalhekk it-taħriġ fil-klabb tal-basketball tal-Hibs jiżdied. Aħna u hekk nittrenjaw kważi kuljum, jien inkunaw kuljum. Ikollna tfal diversi drabi, ovvjament jekk iġibhom flok tliet darbi tiġibhom 5. Il-potenzjal huwa ħafna ikbar, so if we have availability, ovvjament it-tfal ħandaħluhom iktar. So għalina it's a big plus.